Merħba bikom mela. Mhux fuq imma l-ewwel ma ħanibda b'esperjenza tiegħi. Naħseb illi jiena żewġ affarijiet ferħuni ħafna għax kienu sejbiet illi għamilt. Waħda kienet illi missieri kellu senduq kbir mimli kodba minn dawk tar-romanzi. Kollha sofor u kont noqgħod niftħu jiena u noħroġ wieħed u naqra fihom u kienu kollha prinċipessijiet, insomma, jtihom ħasħażin, l-ieħor li jmur jilqagħhom, eċetera, eċetera, insomma, minn dak it-tip ta' romanzi. Imma fosthom kien hemm ktieb illi kien kurjuż, meravigliuż, fetaħ li dinja kbira, kien imqareb ukoll, kien u li tinna avvenut fl-Amerika. Ma kontx naf jiena bih dak iż-żmien. Imma tistaġeb kif il-kwalità toħroġ, il-kwalità tidher. U fil-fatt bdejt naqrah bil-ħeġġa kollha, u mbagħad għax kien hemm qareb ġieli kont naħbih sewwa għax ma kontx żgur illi ħajħalluni naqrah jekk nurih qisni nuri li naf bih. Dak kien wieħed. U l-ieħor kien Fredu Spiteri. Għaliex jiena f'ċertu żmien meta bdejt ninnamra xi ftit mal-għana u mal-kant u nipprova niktab xi ħaġa, kont ngħid imma l-għeruq tagħna fejn huma. U fil-fatt mort fil-għana u missieri kien Żebbuġi. It-tnejn kellu x'jaqsam missieri fil-fatt iż-żewġ okkażjonijiet. Missieri kien Żebbuġi kien iġibli, kont tlabtu u kien iġibli minn għand xi ħbieb tiegħu minn Żebbuġ. Kien iġibli xi tapes tal-għana, dawk it-tapes il-kbar. U kont noqgħod indawwarhom u nisma'. Imma kultant tapes ninserta biċċa ta' wieħed illi kien kurjuż ħafna għalija. Kont ngħid imma kemm ħelu dan. Imma kemm għandu kelma sabiħa. Kemm huwa dejjem ferriħi. U spiċċajt nisma' kollox, imma iktar biex infittex il-biċċi tiegħu li ħafna minnhom għadhom għandi, jew kollha għadhom għandi, biċċiet mhux ċari xejn, oħra ftit iktar, imma għal tieni darba dina mhux biex niftaħar kemm jiena xi scout famuż tal-kwalità, le, biex ngħid illi l-kwalità fl-aħħar mill-aħħar tidher. Il-kwalità ta' Fredu Spiteri sfortunatament qed tidher wara ħafna żmien. Mhux qed ngħid għax xogħol sar fuqu, ma sar ftit. U naħseb li ntesa wisq u għalhekk qed misturu minsi. U naħseb illi wara 50 sena u iktar illi kien illi miet Fredu Spiteri, inħoss li għandna nagħmlu sforz nazzjonali biex dan l-artist bravu, l-artist popolari bravu, nerġgħu noħorġuh u nqegħduh fost l-artisti l-oħrajn, anke għax għandna kemm għalih, jien ngħid kemm għalih għax jixraqlu, imma anke għalina għax għandna x'nitalmu minnu. Issa jiena għamilt hawnhekk daqsxejn ta' preżentazzjoni u se nipprova nimxi kemm jista' jkun magħha ħalli ma nintilifx u ma ntawalx iż-żejjed. Jien wett illi ħanitkellem ftit, diġà tkellimt ħafna, u sa nsemmu iktar. Fil-fatt, kultant u mingħajr ordni speċjali ħankun qed nitfa' xi biċċa xi silta żgħira, għaliex kif tafu l-għana għandu dan il-vantaġġ u dan il-żvantaġġ. Il-leġer Malti ngħidlu jiena, il-mistrieħ Malti. Dik l-arja ta' mistrieħ illi u ta' lajma, ta' kalma, sewwa tipika tal-Mediterran naħseb jiena u li insibuha propju fil-mużika tal-għana. Jiena għalija naħseb li dik hija waħda mill-kwalitajiet illi mhux nikbu bil-fors nibqgħu nikbu l-għana, imma anke min qed jikteb mod ieħor irid joħroġ il-karattru Malti, naħseb li kwalitajiet bħal dawk irid jibża għalihom. Sewa,
Il-programm tiegħi huwa fuq 4 punti u ħanibdew fil-fatt billi niltaqgħu naqra ma' Fredu. Għaliex naħseb wħud minnkom Fredu Spiteri, forsi smajtu bih. Jiddispeċini li jiena nagħllem anke Għawdex u għalkemm huwa artist Malti u Għawċi. Imma Għawdex fejn tistenna li jkunu jafuh iktar ukoll minn Malta. Imma anke hemmhekk illum ikolli klassijiet illi meta nistaqsi jew insemmih jgħidu li kollok il-biċċa kbira li laqqas biss semgħu bih. U hija ħasra. Allura naħseb illi flok nitħassru naġixxu. Fil-fatt se nibda billi nisimgħu xi ħaġa mill-ewwel, ħalli nibdew nieħdu daqsxejn it-toma ta' dan sewa. Għandkom it-tekst ukoll għax it-tapes mhumiex ċari dejjem. Kontra qalbi li nwaqqafkom ta' ġifieri, imma hemm oħrajn allura nippreferi illum indewwaqkom ftit mill-ġmiel ta' dal-artist. Qabel xejn irrid nagħmel eloġju żgħir ukoll il dawk li tallimt minnhom għax jiena ġbart ħafna informazzjoni minn għand nies oħrajn illi baqgħu jiftakru. Waqt li ħafna nsew ikun hemm min jibqa' jiftakar, jibqa' jfakkar. U fosthom hawn Paolo Mizzi, illi anke kiteb artiklu interessanti dwaru. Paolo Mizzi kien fil-klassi tiegħu fil-fatt fil-primarja u rakkontalna ħafna dwar it-tfulija tiegħu. Anton F. Attart ukoll, Fredu Kassar, li jiġi minnu fil-fatt u jiġi minn Viktmart, mhux minn James. Sew. Tajjeb, il-kavallier Joe Mattart, Tony Gauci li huwa għannej li janne ħafna il-kant ta' Fredu Spiteri, kelli nofs sip li forsi ngħidlu jiġi l-lejla, però preferejt li avolja il-tapes huma inqas tajbin li immorru għal-issa fuq. Imbagħad hemm biċċa anke tat-tulitta iktar quddiem. Grace Kassar li tiġi il-mama ta' Viktmart u illi għenuni ħafna wkoll
Alvin Xikluna illi għamel anke programmi fuqu, jew daħlu fil-programm magħruf tiegħu. Il-Ministeru ta' Għawdex u l-Kunsil tal-Kultura li dejjem baqgħu ifakruh kull meta jkun hemm xi attività. U ħafna li meta kellimtu fuq Fredu verament għajnejhom xelu bil-memorja tiegħu. Sewwa, allura serraħt rasi f'ċertu sens li jekk moħbi fil-lub tan-nies. Id-Dipartiment tal-Malti nirringrazzjawh ukoll għax qed jilqa' din il-suġġeriment tiegħi. Charles Healy, Michelina Refalo u Frank Assar li għenuna b'dawn il-portraits zbiħ hawnhekk. U Sir Lawrence Ġellel u l-istaff tad-Dipartiment tal-Estate and Works għax kieku dawn qegħdin wiċċhom mal-arti, ġifieri għamil tawħ is-saqajn il-Fredu. Sewa. Di fil-fatt huwa attività, l-aħħar attività li saret felu il-50 sena mill-mewt tiegħu li kienet saret Pjazza Savina. Hemmhekk hemm ritratt tiegħu anke ħatibdew tiffamiljarizzaw ruħkom mal-persuna tiegħu veru. Fredu twieled fl-1929 ir-Rabat Tawdex fil-Mandraċ tar-Rabat. Tifel fuq ruħu, ferriħi u ċajtir, tifel intelligenti, imma l-iskola ma tantx kien iħobba. Sewa, kien iktar jagħmel iċ-ċajt, iqabbel, sewa, u fil-fatt Pawlu Mizzi li kien fi klassi tiegħu jista' jgħidilna ma kienx hemm poeżija imma tal-Malti li ma kienx jitgħallimha bl-amment u joqgħod jirrakkonta jgħidha. Imma naħseb li nistgħu nisimgħuha minn għandu wkoll xi ħaġa dwar tfulitu u l-iskola. Ħansib. Ħarbinna kultant. Skużawni. Diparti minn l-anja tiegħu fl-aħħar 6 xortija. Nollu ftit. Tagħmel għal-ġid kultanta. Sa terġgħu tisimgħuha tax kienet baxxa.
Tajjeb. Mela. Sewa, l-ewwel xogħol li kellu Fredu kien ix-xogħol tal-petrolju, kien ibih il-petrolju mat-toroq. Bada jibih il-petrolju biż-żiemer, kellu dabba bajda fil-fatt u kien idur u dejjem imdawwar jgħidu bil-klijenti għax kien jiċċajta ċajtir u kien jagħmilhom xi waħda wkoll u allura kien popolari ħafna. Fil-fatt il-laqmijiet li jirreferu għalih bihom huma Fredu il-Lavarist li hija xi ħaġa mill-familja, sewa kienu mill-familja tal-Lavarist. Tal-Lavarist issib ħafna verżjonijiet, Levarist, anke l-Everest għamluh meta kien sar importanti ħafna bħala għannej. Uħut minnhom kien jirreferu għalih l-Everest. Kien jaħsbu li fil-fatt hija l-Everest għax huwa l-ikbar wieħed. Sewa. Minn da żmien allura ħalli sem ukoll tal-petrolju, laqam ukoll tal-petrolju. U f'Malta kien dejjem magħruf bħala l-Awċi. Il għaliex minn ikun minn Għawdex intuħ dak it-timbru aħna. Aħna hawnhekk ġieli għamilna dil-biċċa. Qed iddejjaqni issa. Skużawni ma bdewna maħja. Għaw għandkom ħaġa ġenwina, Fredu jgħid kif jgħid l-għajta tiegħu. Sewa, u għal-proġett li għandu ħsib li jiġbor anke l-għajtiet tal-bejija kif għamlet ukoll Anna, u veru, kitbet fuqhom. Sewa, naħseb li huwa punt interessanti. Tajjeb. Fredu kien mejjun, kien imtellef minn ħafna affarijiet, jien naħseb li jien ħabnejt li kien mitfun 3 darbit. Fredu, il-għaliex l-ewwel waħda miet qasir il-għomur. It-tieni waħda il-għaliex it-trauma kbira anke familjari u veru ta' meta titlef xi ħadd hekk. Isa definitu, isa sar wieħed irid isemmih. U fil-fatt huwa issa wara qisu 50 sena li beda joħroġ dan il-personaġġ sewa u qisu qed inħossu din-libertà li intuh dak li ħaqqu. U t-tielet waħda il-għaliex sfortunatament bil-mezzi illi kellhom dak iż-żmien u bil-fatt li huma kien xi wieħed milli jrid jaqta' d-diski u jagħmel dan ix-xogħol malajr. Sewa, allura ħafna mix-xogħol tiegħu jinsab mitluf l-ewwel hemm f'tapes sewa kif qed trid tfittex għalihom u ħafna drabi ssibhom bi kwalità li ma tkun tajba xejn. Imma il-kwalità tiegħu intrinsika hija hemmhekk. Kien imma minkejja dawn l-iżvantaġġi kollha kellu id-don tal-kelma kif qed naraw u kellu wkoll persuna sabiħa ħafna li kienet tgħinu naturalment għax kien bniedem tal-ispettaklu. Kien twil, kien żvejjaħ dina ħelwa dik qala f'intervista Fredu Kassar illi qal meta jimxi kien tant sabiħ li meta jimxi qisu qed jisfen. Sewa kien persuna sabiħa. U kien anke kif miktub hemmhekk karattru solari verament. Fredu kellu fih il-pjaċir tal-għana sewa qisu hemmhekk tefa' il-forza kollha tiegħu, il-ġenju kollu tiegħu. U l-pubbliku beda jinġibet leħ b'mod esaġerat, b'mod kbir ħafna. Fredu beda jkanta Għawdex l-ewwel kien jinżel Marsal Forn, anke Pjazza Savina kien jinġabru jannu hemmhekk titkellem man-nies ta' dawra dak li jbih pereżempju
l-antikitajiet kulħadd jafu naħseb Piju. Sewa, u hekk kollha jiftakruh ħafna u jafu jgħidulek ħafna affarijiet fuqu. Imma mbagħad beda jersaq bdew iresqu ħanka lejn Malta. Il-mellieħa l-Vitorja, Efi Ċantar illi kien bniedem li jagħmel ħafna ġid għax aħna naqsin daqsxejn mill-scouting naħseb jiena minn nies li jduru u jaraw dawn it-talenti. U dan għenu ħafna kien tifel tal-Awċi naqra joqgħod lura sewa anke minħabba n-nuqqas ta' skola li kellu. Imma ġabu hawnhekk taħ anke post fi Rediffusion għamel ħafna programmi u waslu anke biex jieħu sem fil-buskett fl-Ibnarja. Fredu eventualment waqqaf il-muskettieri Awċin, hija kopja qisha tal-muskettieri Maltin illi kienu mexxijin minn Charles Cluse. Ġifieri hawn qed joħorġu jerġgħu in-nies illi dan. Dak il-ritratt huwa propju ta' Efi Ċantar. Ħa nisimgħu daqsxejn. Ma għal-nix, jekk baqgħet impjegata hemmhekk, naturalment. Interessanti naħseb li diġà bdejtu tindunaw il-sempliċità tal-kelma, kif jirnexxielu jirrakkonta ħaġa mingħajr versi komplikati u l-kliem ħafna drabi jiena ma nsibx kif nista' nibdlu u nqiegħed kelma oħra li turi l-kwalità tiegħu. Anke t-titlu, is-serf tas-seftura. Kien personaġġ ukoll mistenni ħafna fil-Karnival ta' Għawdex. Meta jkellmuk iktar mill-għana kważi jsemmulek jgħidulek dak kien jagħmel kull waħda fil-Karnival kien jkun jistenneħ Fredu biex ħireġ dis-sena. U kien joħroġ dejjem xi waħda darba għamel tat-toru bil-żewġ irġiel li imlew barri sewa. Imbagħad dina ma nafx eżattament x'kienet imma hija waħda mill-Karnival, hawnhekk għandna koppja fis-sodda u qiegħed jiġri bil-ħmar hemmhekk isuqhom sewwa kull darba kien joħroġ fi ħaġa u jibqgħu jiftakruha. It-trampi tiegħu, Trump hija kelma Awċija nixtieq nintroduċiha jiena. Anke x'issa Trump u qed jagħmel ħafna trampi fil-ferma tiegħi wkoll. Trampi tfisser kummedji, affarijiet strambi. Sewa u vera qiegħda maqtuali. Sewa. It-trampi tiegħu għadhom jispiraw l-artisti tal-lum. Fil-fatt dan huwa il-post Karnival tal-2015. U l-artist ispira ruħu minn karattru ta' Fredu Spiteri illi sara minnhom kien għamel u dik l-iktar waħda li jiftakru n-nies kien għamel libes nofs ta' fqir u nofs ta' sinjur. U kellu kollox allura iktar aħmenaw huwa sinjur u iktar aħmenaw jiġi fqir. Sewa u kien
ġibet ħafna nies. Dak il-karattru fil-fatt għandu hekk ukoll. Fredu żewweġ lil Stella Kassar. Issa Fredu kif sa nsemmi iktar qudiem naħseb iktar ħaġa li tolqotni jiena u li nħobbu għaliha hija l-fatt li ċajta fuq innifsu. Dik hija naħseb kwalità ta' entertainer li hija rari ħafna. Ħna nambirawha fin-nies anke popolari fit-televiżjoni, ngħid naf Jerry Scotti pereżempju, dik il-ħlewwa tiegħu man-nies u kif dejjem jiċċajta fuq il-ħxuna tiegħu, eċetera. U anke dan fil-fatt dejjem hu il-persuna li ċajta tiġi fuqha, ċajta u anke l-kritika. U fil-fatt qed ngħid hekk għaliex anke il-mara kellha tidħol daqsxejn fl-istejjer tagħha. Sew għandu waħda mill-isbaħ xogħlijiet li għandu hija l-inkwiet mal-mara fejn għandu li refa' idu fuq il-mara u tellatu l-qorti u mbagħad wera kemm kien ilu jissapporti hu u l-imħallef il-maġistrat ħelisilu. Sewwa u allura jissemmew ma dejjem bisimhom. Tajjeb, beda jaħdem ta' messaġġier mal-gvern, kellu karozza, marit motur biex imur għax-xogħol. U il-motur kellu jkun ir-rovina tiegħu. Għaliex fl-1965 kellu inċident fatali, ħabat ma' karozza, kien sejjer ix-xogħol, kien jaddaq xi tard, rid jiltaqa' mal-perit li kien qed jistennih, allura saq kemm felaħ mid-dera li kienet min-naħa tiegħu li daħal fil-karozza u kellu inċident li kien se jitlef sieq imma mbagħad fil-fatt twalet il-ħaġa u żwina u spiċċa. Spiċċa ta' 35 sena fl-aħjar tiegħu. Imma il-ħajja hija mill-bniedem tant popolari ħadd ma rid jemmen verament illi miet. Da jaħsbu għalija l-ħajja biss jgħidulek u waqa minn dak il-lat dolur kbir f'Għawdex u anke f'Malta. Din hija tifkira tiegħu, ritratt famuż li normalment dak iġibu, imma naħseb li wasal iż-żmien li naraw ritratti tiegħu. Hekk għandna ritratti sbieħ li kif qed silfuna. Michelabella l-bambino kiteb fatt għanja ġifieri ballata u veru. Michele Bambino kien ħabib ħafna tiegħu u kien jammeraħ immenz. Issa meta jammeraħ il-bambinu u jgħid f'din l-għanja jgħid qed taħsbu li qed inkabbru wisq, qed infaħru wisq. Għandi naħseb jiena hawnhekk fil-fatt tara. Dan tolvi nara fil-fatt. Sewa, jgħid ekku l-Everest jgħidlu dan nara fil-fatt. Sewa. Lejl sħiħ tagħmel f'dik ir-rassa qisek statwa tal-ħadid. La tejja lanqas tifjakka għax l-Fredu tisma' trid. Milli nara u milli nisma' il-Maltin veru ħabbewh fil-11:nofs magazzin ta' Għawdex u l-Fredu jkunu jistennewh. Forsi hawn min qiegħed jgħidli li bi Fredu kemm se tiftaħar għax Fredu nafx kien isarraf, jiena għadira u Fredu l-baħar. Sewwa hija espressjoni qawwija kif kien jaf jagħmelhom il-bambinu, ma verament u anke drabi oħra fl-istess jagħti u wara din l-istqarrija fil-poeżija jagħmel dikjarazzjoni jgħid bħala ġaġġ uffiċjali tal-għana jiena niddikjara li dan kien l-aqwa bniedem illi kellna fil-għana. Sewwa, issa jiena ngħid ħaġa, aħna kultant għandna daqsxejn ta' diffidenza minħabba li aħna għandna forsi jew naħsbu li għandna il-mezz il-mekkanizmu kritiku veru biex nikkritikaw l-letteratura, eċetera. Imma
naħseb illi il-ġudizzju, l-aħjar ġudizzju jrid ikun minn fost in-nies stess illi għandhom din is-sena. U veru, ġifieri dak huwa għalhekk qed insemmi ħafna il-bambino. Barra minn dan ix-xogħol imma ħarġet ukoll kien sar inkiteb marċ funebri li Baljanazzjoni ma niżilx il-dan. Mill-Maestro Ġovella jismu In Memoriam Fredus Miteri. Ekku, għal-mew tiegħu ma jistax jonqos, min kien jisimgħu ma baqax jisimgħu, imma min kien jgħix qrib tiegħu il-nuqqas tiegħu ħassu ħafna iktar. Waqgħet dalma kbira fuq ħajtu u fuq xogħlu, qisu nħeba, qisu ma nstemax iktar. U għalkemm bosta jiftakruh, għataw ħafna, illumaw ħafna li ma jafux bih. Issa naħseb li leħen Fredu għandu jibda jinstema, ħalli nsemmu daqsxejn aħna wkoll. Jiena provajt li kull darba indawaqkom daqsxejn minnu. Dawna partijiet minn xogħlijiet kbar ħafna drabi. Hawnhekk għandna mhux dik ta' Veneranda, dik ta' Veneranda hija il-makkjetta tipika, ħalli issa nidħlu naqra iktar fis-suġġett. Il-makkjetta tipika, il-makkjetta li tkun ċajta qisha qasira tal-kelb li kien jaħslilha il dak sewa, ma umoristika ovvjament ċajta u imma tkun qasira. Imma Fredu kif se ngħid żviluppa ġeneri oħrajn li huma kienu ġodda anke għal żmienu. Hawnhekk għandna Dawra Mawdex, din hija l-prekursur tal-famuża Taximeri li kienet għamlet suċċess kbir. Hawnhekk hawn ftit irħula biss, imma din hija għanja twila fiha 50 strofa. Għax idur l-irħula u din għal-għaluq. Marido. Naħseb li bixxiera li.
Kolla sabi ħafna, kull raħal. Mbagħad kellu il-ħila kbira wkoll kif taraw, u veru, joħroġlek dik tal-mużew pereżempju, joħroġlek fl-aħħar vers u fil-qalba u veru fejn għandek il-variation. Sewa? Tajjeb. Ħanaddu biex nitkellmu daqsxejn fuq l-isfond kulturali u mużikali prinċipalment. Rridu naqsejn nidħlu fi żmien u veru niftakru li kien żmien fejn l-iskola sekondarja kienet għadha mhix infurzata, kien hawn ħafna allura li bħalu kienu jibqgħu lura fit-tagħlim. Il-mezzi ta' komunikazzjoni kienu għadhom neqsin, il-qasma bejn il-klassijiet qawwija, ħafna injoranzi u preġudizzi kif jidher ċar f'xogħlijiet bħal ta' mamo u veru. Il-qada tal-mara għadha lura, imma il-ħajja soċjali bejn il-Maltin kienet qawwija ħafna fl-irħula. Qed ngħid dawn l-affarijiet il għaliex nridu noqogħdu attenti ovvjament, ma naħsibx li se jiġri, imma li ma niġġudikawhomx bil-kejl tagħna. Llum pereżempju l-kwistjoni tal-mara saret tant ħaġa illi aħna sensittivi fuqha. Imma waħda mill-għanijiet l-inkwiet mal-mara li semmejt. Il-vjolenza mhux qed ngħid li hija dan ta' xi hija jgħidha bċajta u dejjem kif jgħidu l-Ingliżi tongue in cheek. Sewwa, mhux bi krudeltà jew b'kundanna laqqas. Sewwa. Imma pereżempju waħda mill-maġistrat jgħid qed jispjega inti id-dar u il-kaptan tagħha, inti biss is-second mate. Xogħolok taħdem, il-ħobs taqla, inti sajjar aħsel u ħejt. Tajjeb, taraw kif ġifieri qed huwa rifless ovvjament taż-żmien. Jaf jgħidha tajjeb ħafna, imma ma tantx nistgħu nagħmlu miegħu hawnhekk u veru, ovvja. Tajjeb. Imma wara kulħadd bravu mbagħad, jien l-ewwel wieħed u ġifieri li sewa. L-isfond mużikali jiena dan dak il-perjodu nnamrajt miegħu ħanejtek għaliex l-isbaħ żminijiet mhumiex iż-żminijiet statiċi naħseb jiena huma fejn jiltaqgħu il-kurrenti differenti u tara dik it-taħlita tagħhom. Jiena nagħlem il-lingwa u fil-lingwa tagħna nara eżattament din il-laqa u dan it-tiżwieq sabiħ ta' kurrenti. U anke hawnhekk fil-mużika f'dak iż-żmien kellna żmien verament interessanti fejn kellek qed insemmi ftit minn dawn il-kurrenti. L-għana tradizzjonali kien għadu popolari ħafna mal-massa fil-ħwienet u anke f'okkażjonijiet partikolari. Tinsewx li għall-poplu fil-fatt qed insiba dejjem iktar bħalissa qed nagħmel ġabra ta' dawk il-kwartini tal-għana tradizzjonali. U ħaġa li tolqotni hija li immur fejn immur, fliema raħalu belt immur, dejjem issib illi xjuħ jafuhom. L-anzjani sewa jafuhom, ġifier ma kienx kif ħafna drabi naħsbu limitata għal ċerti irħula u ċerti postijiet fl-irħula, imma aktarx kien ħafna iktar mifruxa biex hemm din it-tradizzjoni. Naturalment tradizzjoni li mbagħad irtirat f'dawn il-postijiet li qed insemmi. L-għana tradizzjonali kien għadu popolari mal-massa, bdew daħlin melodiji Ewropej, blajnuna kbira wkoll ta' Rediffusion, etc. Mbagħad kien hemm fatturi ġodda, pereżempju il-Festival ta' Sanremo, il-kanzunetti Ingliżi Amerikani li bdew jilħquna, il-xenarju beda jiżżewwaq ħafna u l-għana kien iċċalenġjat sewwa, kien sfidat. U huwa sabiħ hawnhekk Fredu Spiteri u anke oħrajn illi jippruvaw jaġġornaw qishom l-għana. Sewa, fil-fatt, kif ħanaraw, Fredu qisu bejn u bejn, naf edu eżattament jiena, ma nqisux mal-għannejja bħala għannejja għal kollox. U kellna l-fatturi li l-awturi tal-palk. Per eżempju, x'ismu, għandi ritratti għaw ukoll, Satarjano, u l-għannejja jiltaqgħu nofs triq u da jidher ċar minn dawk id-diski li kienu qed joħorġu fit-tletinijiet. Fejn għandek tajdaw kif kienu jiltaqgħu. Sewwa u għandek uħud mill-aqwa kantanti
operistiċi sewa li kienu qed jagħmlu arji ta' mużika kultant jannu wkoll sewa fuq tunes li huma qrib ħafna l-inqas tal-għana, jiġifieri dawn kienu qegħdin jiddakru minn xulxin. U dak huwa l-iżbaħ ħaġa mid-dakra joħroġ il-wiċċ il-ġdid. L-inkwiet mal-mara, l-anja li semmejtilkom, hawnhekk għandna anja li hija interessanti ħafna għaliex u naħseb li fiha biss għamilha b'mod ċar, juża il-ritmi differenti ta' għanjiet differenti biex jikkaratterizza. Sewa allura għandek ritmu ta' lajma kbira, per eżempju, għandek xut mara illi isa xi waħda daqsxejn batuta, il-batterija batuta ngħidula, sewa, allura għaxar il-karattri b'daqshekk, sewa. Ħa nisimgħu l-introduzzjoni, anke d-deskrizzjoni tiegħu. Skużawni. Dejjem irid nagħmel. Mela din hija dik il-biċċa xogħol li semmejt, l-inkwiet mal-mara. Tanu Giuseppe Cardona. Fuħut kien ikun hemm kassa puliċina?
U jkomplu sejrin bil-kawza. Kien waħalhom la fuq il-warrani mid-dera, veru. Għax qaltlu bil-wieqfa dejjem xbajt f'dan l-istat. Hawnni fil-fattara ma kien jieqaf il-dan. U waqqafa biex ma tgħidx dan, alla ħejħej biżejjed ma qabbistekx u xuġi ħandek ma staqsejtekx. Tajjeb. Fost l-atturi ewlenin kif semmejt, Carlo Satariano, Manuel Cilja, l-għannej, kien għannej imma fuċi tenorili sabiħa ħafna, imma kellu sem kbir f'dak il-periodu u introduċi ħafna affarijiet interessanti, ġifieri, l-għana bil-refrain, bil-ritornell, dak ma kellux. Sewa, daw daħlu għax jisimaw il-kanzunetti u qed joqorbu lejn il-kanzunetta bil-korus tal-irġiel. Sewa, bħalma għandek xaħna sbieħ minn jaf jarana u hekk. Hawnhekk għandek ukoll il-Gaetano Buttigieg, hawnhekk għandna neputija tiegħu veru. Il-Dorothy, familja mużikali. Gaetano għamel ħafna xogħol ukoll kif tafu u dak huwa Fredo Spiteri stess. Sewa, illi għamiltu hawnhekk il għaliex bil-ilbis tiegħu qed juri l-involviment tiegħu qisu f'tip ta' divertiment differenti mill-għana, għax dan huwa qisu dak li konna naraw li kien jidher l-Italja minn Petrolini l-isfel u veru. Sewa, fejn kien ikun libes hekk bil-dan, bil-ingwanti u bl-ilbis kollu. U kienu jagħmlu dak li qishom għandhom ħafna minn dawn il-makkjetti tagħna, kienu fina ħafna, raffinati, u ma tistenniex illi tara lil Fredo Spiteri libes hekk fil-fatt, però kien dejjem iħobb ikun polit. Il-fatt li huwa konxju ħafna mill-lingwa, huwa artist konxju, jaf juża l-lingwa, jaf jinqeda bil-kwalitajiet li għandha. Hawnhekk għandna ċajta fuq il-code mixing, u veru ngħidulu, it-taħlit tal-kodiċi, min iħallat il-kliem. Il-vuċi hija ta' Tony Gauci it-Tulitta, dak li ikanta ħafna l-għanijiet tiegħu, il għaliex ma kellix verżjoni ċara biżejjed u dina daw ċari ħafna, ma dejjem ippreferejt kemm jista' jkun tiegħu. U jibqa' sejjer hekk. Il-ħil anke li kif jagħmel sentenza li toqgħod tajjeb ħafna, veru, kif iraqqaħħa b'mod tant tajjeb. L-isfond mużikali ta' żmienu, għedna xi ħaġa fuqu, kif jiffittja Fredu f'dan l-isfond. U x'kien allura il-kontribut tiegħu fuq dak li sab qablu. Jiena nara li Fredu is-sabiħ tiegħu hija propju l-kontinwità tal-imoddi u fl-istess ħin l-innovazzjoni fuqu. Il-kontinwità Fredu iben żmienu soċjalment kien jieħu sehem fl-affarijiet popolari, tradizzjonali, il-karnival,
kien jagħmel anke insejt ngħidilkom il-qarċilla. Sewwa. Reġgħet tqajmet u veru. Sforz kbir ta' Olvin u anke ta' nies oħrajn, imma reġgħet qamet. Fredu kien għadu jagħmilha. Kien għadu jagħmel xi tip tagħha u aktarx li dak il-karru li rajna bil-arusa u l-arus fis-sodda kien xi parti minn dak. Kulturalment ukoll għaliex kif rajna il-kultura tiegħu sewwa hija dik il-kultura popolari b'ċerti preġudizzji u b'ċerti kejlijiet li huma li aħna normalment norbtu nassoċjaw magħhom. Anke artistikament imma il-għaliex u għażel l-għana, u veru. Forsi ma setax jagħżel ieħor kif kienet il-biċċa, ma ġifieri telaq minn xi ħaġa li hija diġà għandha tradizzjoni kbira. Li rridu naraw issa minn din il-kontinwità x'għamel. Għax ħafna għannejja pereżempju, la qed nitkellmu fuq l-għannejja, ħafna għannejja jgħandu imma prattikament warahom ikun hemm produzzjoni ikbar għax huma taw semhom imma ma innovawx, ma għamlux pass il qudiem. Fredu kien miftuħ ħafna għall-bidla. Jista' jkun li kien iż-żmien, jiena dejjem mistoqsija huma n-nies li għamlu dak iż-żmien interessanti sewwa jew huwa żmien li għamilhom interessanti. Naħseb il-tnej f'salt. U naħseb li aħna normalment immexxijin mill-kurrenti kbar taż-żmien, u ġifieri aktarx li l-istess bniedem fi żmien iktar kalmu u inqas imħallat ma joħroġx affarijiet daqstant interessanti. Fredu kien dejjem jesperimenta kif sa naraw ukoll. U jien inqisu bħala pont qisu bejn l-għana u l-kanzunetta popolari. Tant li ħafna drabi sipru jek tistaqsi, dan huwa għannej imma dan għadu għana, għax skontx nifmu blana. Ħafna drabi malli ikun hemm ċertu tonalità tal-vuċi, mill-ewwel ngħidu dan għana. Sewwa, u jkun bil-Malti. Ġifieri hemm ċertu ingredienti li awtomatikament irresquna biex ngħidulu għana. Imma fil-fatt bħala dak jitbiet daqsxejn sewwa minn dak li huwa l-għana tradizzjonali u veru. Fil-mużika, l-innovazzjoni, ħanitkellem fuq l-innovazzjoni fil-mużika, għandu għatt ta' melodiji li huma bejn għana u bejn le. Is-sabiħa li għandek għanijiet illi fihom jitkellem janni affarijiet propju tradizzjonali, anke kompożizzjonijiet tiegħu. Min-naħa l-oħra għandek kanzunetti li qalibhom il-Manjana pereżempju, kien jażlu tunes naħseb jiena, ma nafx inhix korretta hawnhekk, jekk kienux l-uniċi melodiji li kienu jiltaqgħu magħhom jew kienu jażluhom minn fost ħafna melodiji. Imma hija ħaġa kurjuża għax Trevor jgħidli li fil-familja ġieli kitbilhom xi kanzunetta fuq il-Manjana. U jiena għalija kienet sorpriża għax aħna fil-familja tagħna nikbu dejjem il-poeżiji tal-familja fuq il-Manjana. U Fredu Spiteri sibt li kellu verżjoni tal-Manjana sewwa jisimha Għadirni Mama fejn it-tnejn iħoss il-bar tal-ura ma jmur xogħol. It-tlieta iħossu muġuħ u ma jmur xogħol, l-erba' iqum tard u ma jmur xogħol, insomma l-ġimgħa kollha Għadirni Mama. Sewwa. Ġifieri kien jivvjaġġa f'dan l-ispazju kollu, f'din il-wisa kollha. U l-għana tiegħu kważi tista' taqbad waħda isek tippustja fuq dan il-kontinwu bejn il-purament tradizzjonali għal dak li hu propju barrani. Sewwa? Is-sabiħa mhux biss illi għandu dawn l-att ta' melodiji li xi darba nixtieq illi nitlob il xi ħadd li huwa interessat ħafna fil-mużika qed inħares jiena daqsxejn l-ewwel hemm, veru.
Sewa, biex forsi jistudjom, jinnotom, jannotom, jiktibom. Imma dan mhux ta' dawn il-melodiji biss, imma iħallat bejnietom, kif urejt, kifet f'din speċjalment tal-ġlieda tiegħu mal-mara, tal-linkwid mal-mara. Tajjeb ngħidu li mal-mara ma kellu l-ebda dan ta' kienu dawn mexjin galor. Sewa. Imma naħseb li l-aqwa ħaġa li għandu fil-lat tal-mużika hija li prattikament ħoloq il-makkjetta Maltija. Sewa kien hemm poeżiji, kien hemm affarijiet, imma qisu ta' status sewa tal-aħħar ċerta livelli, imbagħad bdew jgħidu din hija makkjetta. U li warajh baqgħu sejrin u makkjetta għadha tinogħġob ħanejdu hekk. Aħna naraw dawn il-rappreżentazzjoni li qed isiru tal-kelma u nota jintużaw ħafna minn dawk il-makkjetti illi nkitbu u kellek għannejja li tal-makkjetta u makkjettisti li kienu tajbin ħafna kollha jieħdu prattikament minnu. Il-bamboċ, per eżempju, sewa l-laws u hekk illi kollha fihom studju kif semmejt il-bamboċ kiteb il-Teximeri, per eżempju, dik hija isa verżjoni ġdida u Maltija tal-ġirja li għamel Fredu Għawdex. Barra l-makkjetta li ħoloq il-makkjetta bħala dan, inħoloq miegħu melodija, nħolqot melodija, kellu melodija partikolari għal-makkjetta u illi wara baqgħu jgħidula ta' Fredu. Sewa, u hija smajnija hawnhekk. Normalment tkun mhux 4 versi, imma tkun 6. Tkun 6 u tkun tirrima jiena għamilt analisi ftit sewwa tal-dak tagħhom, tkun tirrima AB ċebe u mbagħad DD. U dik id-DD taqbillu ħafna lilu għax ikun iħobb jagħti id-daqqa fl-aħħar insomma. Sewa. L-innovazzjoni fil-lirika, naħseb indunajtu veru anke mill-kitbiet li kien hemm li huwa artist konxju ħafna mill-medju li qed juża. U dan joħroġ anke mill-fatt li t-temi tiegħu jagħżillek il-lingwa mħalta u tinnotaw li ma mhux pretka għaru każa qed nitilfu l-Malti. Le, hija għaxar sitwazzjoni, mbagħad iddeċiedi inti. Huwa dejjem hekk, Fredu, huwa miftuħ ħafna u din hija attitudni għaxa ġdida fit-tradizzjoni, għax it-tradizzjoni tagħna anke dawk il-diski tat-tletinijiet min jafhom ftit. X'aħna żbieħ min jaf jarana, Malta nqalbet ta' taħt fuq, diżastru. Sewa, mentri joħloq sitwazzjoni u ma jikkummentax, ma jużax ċensura fuqha. Għandu naturalment is-sena tal-kelma, ma naħsebx li dan, dwar li hu konxju mill-medju tiegħu toħroġ ukoll minn Anja li issa nisimgħu minn għalija daħħalta. Biċċa minna fejn niseċ flimkien 26 idjoma illi fihom il-Maltini xebħu lill-bniedem mal-annimal. Jisimha l-bniedem annimal jew għall-inqas jiena dik l-isem tajtax niddubita jekk smajtux dan l-isem jew kellix noħolqu jiena. Anke l-versi tiegħu ma sbieħ sewa kif innotajtu. Pereżempju għandu ħafna teknika li ma tistennijiex normalment ma nistennewix minn għannej il-letterat sewa wkoll. Anka pereżempju fejn jagħmel dak li ngħidulu enjambement, ġifieri li l-vers mhux kull darba jieqaf sewa sentenza tieqaf hemm wieqfa imma tibqa' sejra. Fid-dinja ssib min jgħidlek. Il-bniedem huwa annimal. Jien ma rridx ngħid lejha jew iva, se ngħid biss dak li jintqal. Araw intom imbagħad jekk dak li jgħidu huwiex hekk. Dik hija sorprendenti dik il-jekk mitlu hemmhekk.
jew inkella dmuħ tan-nisa jgħidu illi huwa dmuħ tal-kukkudrilli. Dik lilli maqtu hemmhekk tkompli hemmhekk u hija sorprendenti il-mod kif qiegħed iqassam il-lingwa u turi ħila kbira li naturalment l-għannejja ħafna minnhom għandhom. Hawnhekk kwotajt jiena l-Latin arse startem celare. Ħafna drabi ngħadduh ngħidu ejja sabiħ. Imma jekk tosserva ftit induna kemm huwa rik. Tajjeb, ma nistax nitkellem biss fuq il-mużika u l-lirika għax hawn qed nitkellmu fuq entertainer. U allura trid tikkonsidra anke l-lat spettakolari. Hawnhekk għandna x-xorti li għandna dawn l-istampi sbieħ tiegħu u fl-ispettaklu aħna qed nisimgħu biss. Imma maġbin anke bil-persuna sabiħa tiegħu kif kienu jissaħħru lejh f'dan l-ispettaklu. U anke kemm kellu teatralità u kemm kien kapaċi joħloq kuntatt sewwa interattiv għamiltlu jien hawnhekk għax illum din il-kelma li nużaw, ġifieri kuntatt dirett mal-pubbliku tiegħu. U il-fatt li kif semmejt għalija huwa importantissimu li jiċċajta dejjem fuqu. Dik hija xi ħaġa li naħseb illi aħna normalment nammiraw fin-nies tal-ispettaklu għax meta xi ħadd tal-ispettaklu speċjalment li awtomatikament, sfortunatament inqisuh superjuri għalina ħafna drabi. Meta itina bis-sieq nibqgħu nammiraw ma b'differenza. Hawnhekk għandek xi ħadd li qiegħed idu f'idejn il-pubbliku tiegħu. Hawn wara. Ħa nisimgħu din fejn jinħass ukoll ir-rispons tan-nies u anke l-kummenti li kien jagħmelu nittama li qiegħda daqsxejn għolja ħa naraw. U dik biex jeni titħaq jagħmilhom sewwax bdew jitlu alla kont Malta. Komunikatari. Kien intuża bħala lixka. Kienet użata bħala lixka. Tajjeb. L-aħħar ħaġa jiena qed nipprova niġbor u għandi l-għajnuna wkoll tal-familja ta' Martu fil-fatt, veru, ta' Stella. U nieħu pjaċir jekk min għandu xi tifkira xi ħaġa sewwa jew tafu min għandu niġbruhom għax l-idea hija li nippubblikaw xi ħaġa sewwa tiegħu. Tajjeb, hemm id-diffikultajiet naturalment tal-kwalità, imma illum jagħmlu l-mirakli, imma fil-kwalità, imma l-kwalità tiegħu intrinsika qiegħda hemmhekk. U ovvjament mhux
mhux għall-kwalità li se tismagħhom jekk jiġu pubblikati xi CDs tiegħu. Sewa, għalhekk nagħmlilkom appell jiena biex kemm jista' jkun nippruvaw naħdmu għal dan l-artist. Sewa, jiena għamilt analisi ta' madwar 30 anja li ġbart s'issa, bid-botija kbira, biċċa minn hawn, biċċa minn hemm. Jiena rajt li għandu 3 tipi ta' anja. Jien sejjaħtlu komponiment filosofiku umoristiku, għax huwa qisu essej. Għandek punt, għandek idea, kif rajna, hu paċenzja. Importanti li nieħdu paċenzja. Mbagħad l-istrofi jkunu kollha eżempji sewa ta' dak il-punt. Hemmhekk allura għandek isa filosofija popolari tal-ħajja u veru. B'ton umoristiku, kif rajtu, tema ewlenija kull strofa illustrazzjoni tal-fema. Hemmhekk semmejt 3 jiena u anke tajtkom it-tul biex tieħdu idea ta' kif ikunu. Waħda ħudu paċenzja, il-bniedem annimal, ma nafx għandi naħseb li għandi hawnhekk. U oħra kulħadd jiekol minnek, jibda mit-twelid fil-fatt minn qabel anzi, sewwa, u jurik li kulħadd jiekol minnek. Jiekol il-flus naturalment. It-tieni tip huwa rakkont fuq għandkom in-numru wkoll relattiv. Issa kultant ikun diffiċli biex tikklassifikhom waħed lejn klassi u mhux lejn oħra, għax ikun hemm ikollha kwalitajiet ta' iktar minn waħda. Imma in ġenerali mbagħad tibda tidra tassamu. Ir-rakkont twil umoristiku. L-ewwel nett din l-ewwel wieħed naħseb li huwa l-ewwel wieħed qed nerġa'. Naħseb li huwa kontribut kbir tiegħu. Il għaliex ma nafx illi iltqajt ma' xogħlijiet hekk qablu żgur, sewwa żgur li le qablu li huma maħdum b'dak il-mod qisu għandek loġika u veru. U nieżel magħha u fl-istess ħin jibqa' jirnexxielu jibqa' jkun umoristiku ma il-parti filosofika ġifi ma telebx l-umoristika. Sewa. Ir-rakkont twil huwa differenti fil-fatt li mhux dan huwa storja, isa storja mtawla. Hija tema li tiżvolġi u tinbidel takkumula. U ħafna drabi matul iż-żmien jiġifieri, sewwa minn mindu kien żgħir pereżempju, eċċetera. Dik fl-aħħar sibċorti hija x-xogħlijiet li jagħmel u jimmatura. Smajtu dak l-istrofa ta' meta kien l-iskola u kien jikkopja. Sewwa kien ix-xurta qal għax qiegħdu quddiem ħdej wieħed bravu ħafna. Sewwa, id-dawra Mawdex illi smajna xi ħaġa minnu, l-inkwiet mal-mara smajna xi ħaġa minnha wkoll. Ara, pereżempju dik fiha 67 strofa. Sewwa hija biċċa xogħol twila. Ħafna ara il-numru tal-versi fl-istrofa u anke it-tul tal-versi hemm ħafna varjazzjonijiet. U imbagħad hemm il-makkjetta. Interessanti li aħna nassoċja ħafna mal-makkjetta, ma l-oħrajn it-tip forsi li jiena l-inqas ikun anka soġġettiv dan. Imma jiena kważi iktar jogħġbuni dawk. Sewwa hemm użu speċjalment tal-lingwa rik ħafna tal-bidu tal-ewwel u tat-tieni. Il-makketta hija ċajta qasira u naħseb li dik l-iktar nirnexxiet u beqgħet fil-fatt kif qed tissemma ħafna. Sewwa tinkiteb ħafna. U aktarx ikollha twist fl-aħħar. Bħalma rajna issa, għadna kif rajna waħda ta' dik li tat-taxi, u veru, tal-mara tat-taxi. Is-serv, dik kif għamil ta' serv? Naf għaliex tax, għamil żmien kont naħsibha li qed jgħid serv. Is-serv tas-seftura, is-serv tal-ħasil. Kemm tajba. Skużawni, tax jien għallim tal-Malti, ġifieri servi, ħanamlikom lezzjoni. Tajja. Kemm tajba di. Huwa ma kontux indunajtu kieku ma tkellimx kemm jien ħmar. Inġenwu. Mela. U mela,
Mela, indunajt inti, proset. Tajjeb, ix-xalata li dik li smajna, sibti lejt għandu oħra, insomma dawn ikunu kollha qishom inċidenti żgħar. Tajjeb, tlieta ma daħħalt erba'. Għandu għanja li verament ma nistax inqiegħda fl-ebda kategorija oħra. Fil-fatt għandi daqsxejn dubju jekk hijiex tiegħu ngħid is-sewwa, għaliex jista' jkun li forsi qabduh xi darba jgħannija. Din hija l-lanja tal-Awċin, hija sabiħa ħafna. Tolli id-drawwiet tradizzjonali. Sewwa, hija sabiħa jiena ma nafx kif qatt f'Għawdex fil-fatt jekk nagħmlu din it-taħdita kif diġà suġġerawna Għawdex insemmaħħa żgur. Sewwa, għax hija biċċa xogħol sabiħa, mhix twila, bir-refrejn għandha ritornell li l-ebda għanja tiegħu m'għandha ritornell, ġieli jkollu ritornell intern. Per eżempju, fl-aħħar tal-għanja tal-ġilida mal-mara, il-maġistrat fl-aħħar jgħidilhom qabel titilqu ngħid żewġ kelmiet għalhekk nitlobkom iżommu skit. Tinnota li juża il-tronk qabel ma jiftaħ għal xi ħaġa oħra, iċ-ċażura, irid qetuh, jaf jużah ħafna. Imbagħad jagħmel appell lilkom nagħmel nisa biex daqtejn ma tiddubbawx, żeru spiss bir-raġel tagħkom imma ħejt tissaġġerawx. Għax jaqlidu farfara u t-tort kollu jkun tal-mara. U kull darba l-aħħar vers qisu refrejn. It-tort kollu jkun tal-mara, it-tort jerġa' jkun tal-mara, eċċetera. Ġifieri hemm l-idea tar-refrejn imma min suġġa fih. Din hija l-unika di tal-Awċin hija l-unika għanja jidhirli li sibna sissa l-inqas tiegħu illi fiha għandu refrejn propju u dan illi ġelni wkoll nissuspetta li forsi mhux tiegħu, imma forsi qed nonqsu għax qed ngħid illi huwa dan tant varjat illi mhux suppost nistaġeb jiena għax ikollu xi ħaġa li mhix kif jaħseb iċkejken moħħi. L-Fredu mhux lili. Qed nistaġeb kif ma semmajtkomx l-għanja tal-mandi għaw, ġifieri fil-każ nagħmluha id-doq, skużani daqsxejn. U minn Iva, ekku, għax kienet twila dik, u ma sibx mezz. Ma tistax dik? U tista' żgur ta' illum impossibbli li tgħid ma tistax. Tgħid tista' ma nafx. Dejjem hekk ikun. Jekk ikun hawn xi kummenti, xi kontribuzzjonijiet, għax min jaf kemm għandkom idejat intom. Ħanibdew minn hawn isfel, ta' hawn Trevor ara. Kien iżommhom ġew moħħu kollha, però kien u ma kienx jikteb. Imma kien jikkomponihom u kellu wieħed ħabib tiegħu Giuseppe Cardona li kien jiktibhom lu. Kien jaf jikteb u jgħidlu biex jiktiblu. Sewwa ġifieri, imma imbagħad diġà jgħid Paolo Mizzi illi kellu memorja enormi fejn tidħol il-poeżija. Sewwa, jien il-marek tgħidli wkoll tgħidli kollox xejn ma tiftakarli fil-poeżiji tal-Malti. Ġifieri jeżistu dawn l-iskerzi. Waslu għandna bis-saħħa tat-tejp. Tifhem?
Cardona kellhom miktubin. U naħseb li għadhom jistgħu jeżistu miktubin. Sewa? Għaw, xisima, x'kienet daqsxejn qabel, ta' x'intom bdejtu tarfaw idejkom dejjem hekk, dejjem minn quddiem. Il-Fredus Peter. Inti għamilt ħafna riċerka fil-fatt fuq il-karneval. U l-arċilla ta' Fredus Piteri semmuha. U ma jsejdu l-arċilla, ġifieri naħseb fil-arċilla fis-sens wiesa tagħha kif qed tgħid inti. Semmuha kemm Paolo Mizzi sewa u jagħti wkoll xi versi li jgħid li kienu għandu pubblikazzjoni fil-Għawdex illum x'jismu dak. Għawdex illum għandu jkun. Jew Għawdex illum programm tat-televiżjoni. Tat-televiżjoni. X'inhu? Il-ħajja f'Għawdex. Il-ħajja f'Għawdex. Hemm numru minnhom fejn hemm artiklu ta' Paolo Mizzi fuqu u jagħti strofa li kien jgħanni lin-nies li kien għannielu jagħtiha bid-djalett bir-rabti ta' Għawdex insomma. U jagħti wkoll biċċa xi żewġ strofi suppost tal-arċilla kif dan. Nittama ġifieri qed jgħidhom Pawlu, nimmaġina li ftakarhom. U anke jsemmiha, skużani, isemmiha wkoll brabta ma' Fredus Piteri Anton F. Attart f'kitba li għandu. Iva, ma qatt ma rajt affarijiet li hu interessanti li f'dak iż-żmien ta' taħlit ma semmejtix. Kienu jaħbtu. Pero jiena għadni nħossu stramp lil Fredus Piteri li bess dak li l-bies. Imma ġifieri ma kienx għal kollox sajjem naħseb jiena minn dawn l-ispettakli Taljani qed nimmaġina jiena. Ma rajt? Minix niftakru allura, ma derlix li għattrajt jena, ma jekk għattrajt li nirringrazzjak anzi. Sewa, li rrit ngħid li huwa interessanti li dawn in-nies meta qed tillaqa ta' kurrenti differenti. Per eżempju, in-nannu ta' Dorothy Gaetano Kanta, jew Gaetano Buttigieg, kemm il-darba kien ikun fl-istess spettaklu ma' Fredus Piteri. Allura kif jistgħu ma jittieħdux minn xulxin u ma jitalmux minn xulxin? Issa Buttigieg ma kienx assoċjat mal-għana xejn, kellu dak it-taqbil anke ta' reklami, il-reklami kollha bit-taqbila kemm kien jagħmel. Inti Dorothy qed tagħmel teżi tal-MA fuq in-nannu fl-aħħar. Tajjeb. Ġużi. L-domandi jekk jogħġbu. Rigward il-wirt ta'
mal-Budaj, u mal-Bahri. Għana jtek chapter fil-sens, inverted commas of course, bħala chapter ta' studju fuq filosofija. Iri tajjeb li naraw kif dan it-tip ta' skużawni nuża l-Ingliż id-daringness li tmur qudiem li niftakar fi Franz il-Budaj anke prova jdaħħal anke strumenti elettroniċi fl-għana tiegħu. Dik l-ewwel domanda, t-tieni ma jimpurtax. Jekk għax ninsihom mbagħad jiena tek inti. Le, jien naħseb li xebħem żgur jiġifieri din ix-xewqa li inti toħorġu mill-limiti tiegħu. Però nara differenti ħafna ġifieri għax il-Budaj jrid titija status intellettwali li hawnhekk ma narawiex. Hawnhekk hija il-pjaċir tal-istorja u hekk. Ma mill-bqija it-tnejn huma sfrundar tal-limiti f'direzzjoni differenti. It-tinoħda li f'disab tiġa rispondejt imma nixtieq li nkun naf jekk smajt li xi ħaġa fuq jekk għadx ikkrea xi ħaġa fuq il-lament. Għax issa Iva, ħaġa li stajtet ma hemm ħafna affarijiet stejt, fuq il-lament qed tgħid fuq il-ballat, fuq il-fatt. L-iktar waħda interessanti forsi, illi meta jagħmilha biex jissorprendik għax jibda b'ton jgħidlek ġrajja kbira li qed tiġri, kulħadd jinġabar, kulħadd dan, imbagħad tispiċċa li daħal ġurdien x'imkien, nsejt issa. Jerġa' jkissru, jużaha apposta fil-fatt jien niftakar li meta bdejt nismagħha qed tisma' Fredu Spiteri qed ikkanta ballata fit-tradizzjoni għax hu kien jgħanni anke Spiritu Pront. Sewa, orrajt, mela kien jgħanni hekk ukoll. Imma mbagħad meta spiċċaħ avvelini hu, ġieli sens. m'hemm xi da s'issa ġifieri li kien ukoll daħal fil-lament fil-fatt fl-aspetti traġiċi ta' pajjiż. Le, huma għalhekk qed jiena qisu telaq minn hemm. Imma żviluppa malajr il-barra, ħanejtek, u mbagħad kien għadu ta' 35. Jiġifieri naħseb illi hu jikber. Normalment tibda tagħti x-xogħol kbir ħanejtek tiegħek meta tkun xrobt ħafna. U l-aħħar domanda ma jimpurtax, għax tinteressanna ħafna fl-istudji tiegħek. Jekk kienx hemm konnessjoni ma' tensjoni politika anke reliġjuża ta' dak iż-żmien stess, jekk affettwatux fil-kreazzjoni tiegħek. Jekk affettwatux, jekk inspiratux qed tgħid inti, jew Ir-relazzjoni tiegħu ma' dak iż-żmien. ma nafx ngħid. Għandu kumment għax din il-gżira biex issib taħdem trid ħaġa kbira qed jiġini f'moħħi. Sewwa? Jgħidlek f'dik ħu paċenzja. Sewwa? Jgħidlek ħu paċenzja, ma naħseb li huwa kumment li tista' tagħmlu f'kull żmien. Laqqas mir-riċerka ngħidulek ekstra għana, ġifieri mill-istudji tiegħek li għamilt meta tintaqa' ma' nies oħra. Dal-aspett baqa' Ma derlix illi dan, sewwa? Però huwa fatt ukoll li fawdex anke f'Malta, imma fawdex ċerti affarijiet jinżammu naqra iktar dak, sewwa ħankunu ċari. Vera, Vikmar? All right, għax ma rridx noffendi jiena s-sentimenti tal-dan, insi. Jekk tista' tgħidilna xi ħaġa. Il-fatt li ma kienx jaqra jista' jkun li kien il-xogħol ta' Cardona. Ġifieri kien jiġbor. It-sija kienet martu. Stella. Dik kienet, jew kellha pereżempju kien jitla fil-kamra fuq il-bejt u kien joqgħod
Il-futur kien iktar importanti mill-modi għalih, Eżempju. Iva. U le, mux dak, le, laqas, le. Ma rajċi stampa taħħa, rajċi ritrattiju. Da kollu jmissu jinġabar u veru, għak naħseb, għax kalla, u għalek dal-proġett naħseb li huwa biċċa xogħol tajba, għax kieku aktar xilli għatma konna noqogħdu naħdmu fuq ċerti affarijiet, jew. Tinduna fit-taqbila tiegħu ta' ġifieri iqabbel ħena ma' sena olvina u qiegħed għax daka jaħdem jaħseb fihom. Ekku. Fil-fatt hawn għandi Alfredu f'dil verżjoni, ma jien għandi verżjoni oħra fejn jgħid qegħdin taraw x'ġralu Friedu, daraw dex kollu ħadd ma ridu. Ekku. Il-ke tiegħu l-ewwel darba li smajt waħda mill-ewwel kienet di tal-avukat u kont qarraqt għax imbagħad titqgħod attent tal-imħallef aw tal-dan. Għax kont ħsibtu li qed jagħmilha bil-ke minħabba l-Italjan qisu sew keda u hekk flok qiegħda. Imma fil-fatt għax huwa mir-Rabat u minn dik iż-żona tar-Rabat illi jagħmlu l-ke flok il-qe. Jiġifieri kultant titqgħod attent tibża minnek innifsek stess. Iva. ċarissimu, sanna nifmuħ sew, mux għadna xtamċ ma nifmuħ, imma għandi ħafna ħbib miż-żejtun minn għawdex u minn marsa xtok li minn jitkellmu, anke minn melliħa, minn meta jitkellmu jgħan bejnietom. Pero huma ħafna l-għannejja li jittrasportaw il-dan. Uħt minnhom ma jirnexxilhom xahar kollox, anke hu fil-fatt il-kliem romanz jekk innotajtu ħafna drabi jiżbalja, jien naħseb li żbal kien flok xalata jgħid xelata għax hija iktar isa pulita naħseb jiena, kien jaħseb li hija l-verżjoni il-formali, l-standard. Sewa, għandu xelata, kemm il-darba jkollu vokali A fil-bidu, li jaqliba għalih. Naħseb li smajtuhom intom uħod minnhom. Pero hija l-formawċija ta' ġifieri. Jien għandi wieħed fil-programm li dejjem iċempel Friedu tan-nadur. Friedu jgħidli. Mill-familja tiegħu mhux tal-mara. Għax tal-mara huwa ta' bakkarom xot. Naqaw sabiħ, Ta' bakkarom xot. Jiena naħseb li huwa xi Evarist ta' is-suspettija dejjem hekk li kien hemm xi antenat Evarist u minħabba li l-isem huwa daqsxejn mhux komuni daqshekk. Sewwa, aħna għandna Ministru llum Evarist, ġifieri mhux kuljum ikollna Ministru Evarist laqas. Iva ma xi jkun tal-Evarist. Fil-fatt tal-Evarist hux. Tal-Evarist u tal-Evarist jgħidulu, ġifieri naħseb li possibbli li jkun dan, ma mbagħad ma nafux u veru. Tajjeb. Għandhom imma
imma l-PBS taf anke x'kien jiġri ġifieri ħafna affarijiet. Jien kont mexxej teżi fuq ċertu xogħol sewa għall-għalliema biex l-idea kienet biex ċertu intervisti interessanti u informativi ħafna ma jibqgħux hemmhekk imma jintużaw mqar mill-istudenti fil-klassi qed tifhem hemm ħafna għerf hemmhekk u esperjenza. Imma għata kuljum kont nieħu ta' meta jiġi jgħiduli din hija sensiela ta' 16 inni minnhom baqa' 2. 2 u 9. Ngħid mela minn dik jirrekordjaw fuqhom ġieli kienu jinstilfu forsi jintilfu qrib ħafna kif taf. Sewa mhux mill-ħosbis. Iva, żgur kien Iva, għalek sem rajt dik ta' x'jismu għax il-magazzin ta' Awdu. Tajjeb. Jiddispeċini ma semmejtilkom biz dik ta' xejdulu ta' jena tal-annimali għax hija sabiħa ħafna. Issa, kif? Għandi, Iva, għandi, ma naħseb maġġelin issa biex jitilgħu. Mhux maġġel jisemgħu tal-anima. Ma naħsebx li għandi il-lyrics tagħha dan, imma sabba. Aħjar naħlqu naħseb u veru hekk. X'hekk għaw, edna rom jena. Jen edna rom minn għaw. Grazie ħafna.